Skont Simon Busuttil kieku dan il-gvern baqa għaddej bit-triq li kien qabad il-gvern Nazzjonalista fejn jidħol is-settur tas-saħħa kieku l-listi ta' stennija għall operazzjoniet naqsu li ma qalx Simon Busuttil u li bejn Jannar 2011 u Diċembru 2013 kien hemm total ta' 5431 operazzjoni li kienu ppjanati li kellhom isiru fl-isptar Mater Dei iżda li tħassru u dan minn barra l-listi ta' stennija. F'Ottubru 2012, 23,000 persuna kienet qed tistenna li ssirilha operazzjoni jew intervent u dan fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija, l-Ortopedija u l-Oftalmoloġija biss. Iżda Simon Busuttil għalhekk. Meta inti stajt tkompli għaddej bil-politika tal-Partit Nazzjonalista u kieku għamilt hekk, kieku llum il-waiting list huma inqas. Fl-istess waqt ammetta li l-Partit Nazzjonalista tilef elezzjoni ġenerali u 36,000 vot, fost oħrajn minħabba s-sitwazzjoni li ħalla s-servizzi tas-saħħa fihom. Aħna ġejna kritikati mill-Partit Laburista dak iż-żmien fl-oppożizzjoni, aħna wkoll tlifna elezzjoni, jista' jkun għalhekk ukoll. Il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil stqar li l-Partit Nazzjonalista anka mill-oppożizzjoni kapaċi joħroġ b'idejat. Il-Partit Nazzjonalista anki mill-oppożizzjoni kapaċi joħroġ bl-idejat. Il-Partit Laburista ilu sena fil-gvern u wara sena fil-gvern lanqas ħareġ b'idea ekonomika ġdida waħda li waħda. Dan meta Gvern Laburista introduċa programm ta' ċittadinanza b'investiment li se jiġġenera xejn inqas minn biljun euro. Meta l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea konfermat li d-deficit jinsab skont miri Ewropej u meta aġenziji ta' credit rating ikkonfermaw li pajjiżna jinsab on track fejn jidħol il-pjan għall-enerġija.